fl-axar ħinijiet baqa f’ f'partijiet li t ta' tripli bħal Sala Halden kif ukoll fil-belt li fija t Gaddafi, Sirte. ir ribelli għedin jajdu li jistaw jihdu din il-belt kem bil-ġliet izdan għeb negozjati. Iżda liktar għed t-domina bħalissa hija l-evidenza tal prezzoli li il-ħalsu l-Libjani f'dan il-konflitt. Dawnu maċċeni f'u għed mil-Words tal-isptar Abu Salim. Mux ċerta zaċ ġara unek, iżda gbar tal-Libjani stabu mejta wara l ribelli faqaw bib il-li kien is sala dem xef, ma kull imkien u katavri. Intan ġurnalisti internazzjonali għedin jajdu l-instab qabar tal-massa fin-naħa tisfel Tripli. Dawn huma l-filmati l Sky News xandar l ewwel darba s sibt filgħaxija u li juru katavri u skeletri aktarx ta' ġellieda rebelli. Uħutu rapportaw li matul l lejl setaw jaraw anke aktar nis iħafru. Iżda hemm rapporti wkoll ir-rebelli qegħdin joqtlu kiesaħ bjeret lil dawk li jaħsbu li jkunu merċenarji Afrikani imħalsa minn Gaddafi biex jiġġildu għalih. Intant, il segretarju ġenerali tal-ġnus maqquda Ban Moon għal li l-krizi daħlet fazi ġdida u deċiżiva u li jissa l-pajizi ridu jassiguraw li kunem tranzizjoni ta' t tajba. Banki Moon appella u koll biex jittijibu relazzjonijiet bejn il-Konsil Nazjonali Transitorju Libjan u l-Unjoni Afrikana li sissa għadam ma' rekonoċi tomx pala gvern leġittumu tal-pajis. Jacob Zuma, il-kap tal-Unjoni, jittijajt li zgur ma' jistawx jirrekonoċi r ribelli meta' il-ġliet għadu għaddej. Min la differenti għet juhroċu kol il-kontrast bejn il-faqar ta' nista trip l-lum u għabel il-konflitt min ħajja l-Suza li kienu jiexu għaddafi u l-familja Dank Dan kien fil-filmati ta' nis pajzana li mfesċew jaqbżu f'dik li darba kienet il-pixxina ta' bint Gaddafi, Aisha, sa' jessa izda il-post fejn jgħat jistahba il-kurunel Gaddafi baqa mux maruf u l-ġirja biex jinqabat tkompli.